Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Marija Konċetta Kazanja. Hija wħud narfu n-nuqqasijiet tagħna u fiduċjużi fl-imħabba u l-ħniena ta' Alla magħna. Ejjew nitolbuh maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dunubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti tajtna l-Verġni Mqazza Marija bħal eżempju ta' imħabba bla qies u ta' umiltà mill-aqwa. Għamel li l-Knisja tiegħek hija tħares bħala il-preċetti tal-imħabba tingħata fil-qadi tal-glorja tiegħek u tal-bnedmin. Ħatkun fost il-ġnus kollha tal-art, sagrament u sinjal tal-imħabba tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-littra ta' San Ġakbu Apostlu, ħuti, lassirux ħafna minnkom għallima għax tafu li aħna li nagħlmu nkunu iġġudikati b'rekka akbar. Aħna l-kol niżbaljaw u ta' sikwit jekk xi ħadd ma jiżbaljax f'dak li jgħid, dan ikun perfett, kapaċi jrażżan ġismu kollu. Aħna nkiedu lil-ġim fħalk iż-żwiemel biex naħkmuhom u bih immexxu ġisimhom kollu. Ħarsu wkoll lejn il-bastimenti qatt li jkunu kbar u jimxu mal-irjieħ qawwija, naqra ta' tmun iddawarhom fejn irid it-tmunier. Hekk ukoll l-sin huwa biċċa xkejkna fil-ġisem imma jista' jiftaħar li jagħmel ħwejjeġ kbar. Ara, ftit nar jista' jqabbadlek foresta sħiħa u l-sin huwa nar huwa dinja ta' ħażen fost il-membri ta' ġisimna. Iniġġes il-ġisem kollu u ikebbes ir-ritmu tal-ħajja u n-nifsu imkebbes mill-infern. Kull xorta tebejjem wasafar, kull xorta tebejjem li jitkaxkru mal-art u taħut, dawn kienu u huma immansati mill-bniedem. Iżda ħadd m'għandu ħila jimmansa lil-sin. Kollu deni bla kwiet mimli velenu li jġib il-mewt. Bih aħna imbierku lil-mulej, lil-missierna, u bih nisħtu il-bnedmin ġbija ta' Alla. Min il-sin wieħed joħorġu il-barka u s-saħta. Dan m'għandux ikun ħuti. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Sarm responsorjali ngħidu flimkien, int mulej tieħu ħsiebna, int mulej tieħu ħsiebna. Għajnuna mulej għax m'hawnx aktar twajbin, qabu s-sinċira minn fost il-bnedmin, wieħed il-ieħor bil-gideb ikellem, b'xuftejn karrika b'żewġ tiklub jitkellmu flimkien, int mulej tieħu ħsiebna. Jak tal-mulej ix-xuftejn karrika, kull il-sin jitkellem bil-gburija, dawk li jgħidu saħħitna fil-sinna kliem xoftejna magħna minu sidna. Int mulej tieħu ħsiebna. Kliem il-mulej kliem safi, fidda moddija min-nar, 7 darbiet imsoffija mit-trapp. Int mulej tieħu ħsiebna tħarisna minn dan in-nisel għal dejjem. Int mulej tieħu ħsiebna. Jekk iġobkom inkumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja. Alleluja. Min ġo sħaba nstema leħen il-missirijiet
dan u ibni l-Aziz isimgħu lilu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien, Ġesu ħamijew lil Pietru, lil Ġabu, lil Ġwanni, tellaħħom waħidhom fuq muntanja għolja u tbiddel qudiemhom. Il-biesu sar abjad u jammex bid-dija tal-aġeb li jebda ħassiel fid-dinja ma jista' jġib ħwejjeġ bojod daqshekk. U derilhom Elija ma' Mosè jitkellmu ma' Ġesu. Qabad Pietru u qal lil Ġesu: Mgħallem, kemm hu sew li aħna hawn. Ħantellgħu 3 tinet, waħda għalik, waħda għal Mosè u waħda għal Elija. Dan qalu għax ma kienx jaf x'jaqbad jgħid bil-biża' kbir li waqa' fuqhom. Imbagħad ġiet sħaba u għattietom, u min ġo sħaba instema' leħen jgħid: Dan hu ibni l-Aziz, isimgħu lilu. Minnu fih taw ħarsa madwarhom u meta raw li ħadd iżjed magħhom ħlif lil Ġesu waħdu. Huma hawn neżlin minn fuq il-muntanja tawhom ordni biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li kienu raw qabel ma bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Huma żammew kollox moħħbi, iżda bdew jistaqsu lil xulxin x'kien ifisser tqum mill-imwiet. Staqsew u qalulu: Għaliex jgħidu li l-kittieba li l-ewwel għandu jiġi Elija? Weġibhom: Tassew, l-ewwel għandu jiġi Elija u jerġa' jqiegħed kollox f'postu. Mela kif inhu miktub fuq bin il-bniedem li għandu jbagħti ħafna u jkun imżeblaħ, imma ngħidilkom Elija ġa ġie u huma ġiebu ruhom miegħu kif oġobhom bħalma hemm miktub fuqu. Il-kelma tal-mulej. Il-qari tal-lum eżies jitkellem mit-trasfigurazzjoni ta' Ġesu. Però mhux biss, imma il-Vanġelu tagħna huwa meħud minn Mark sa Luqa f'dan ir-rakkont li nsibuh fis-sinottiċi fit-3 Vanġeli sa Luqa u San Mark u Mattew. Ġesu hawnhekk iżid u jgħid sħaba għattietom l-3 apostli. Men għandna il-bin il-bniedem, Alla li sar bniedem juri il-glorja tiegħu ta' Alla. Huwa dawl. U f'dik il-dawl idawwal il-dawn l-apostli. Anke jekk għal ftit momenti. Ma din hija huwa eżempju ċar ta' kif il-qawwa ta' Alla taħdem fija u fik. Huwa Alla li qaddisna. Il-ħajja spiritwali tagħna ma tnibnijiex jien jew tiddependi minni kif ħafna drabi naħsbu. Hemm ir-risposta tiegħi għal grazzji li jagħtini Alla. U biex nifhmu dan, ħansemmi 2 eżempji. L-ewwel wieħed eżempju li jħobbu anke ir-rabbini Lut biex ifissru xi tfisser tkun qaddis li tfal iġibulhom dan l-eżempju. Jgħidulhom ħares lejn ix-xemx. Hija x-xemx li ssaħħan u li ddawwal. Mela aktar ma jien noqgħod fix-xemx, aktar ġismi ħajjisħon. Aktar jien
ma nidbiet mix-xemx aktar ġismi ħajjiksaħ. Jew l-istess, aktar ma jkolli d-dawl tax-xemx fil-kamra, aktar hemm id-dawl, imma jekk jien nagħlaq it-twieqi u ma nħallix dak id-dawl jidħol, ħansib ruħi f'kamra mudlama. It-tieni eżempju. L-eżempju li tagħna San Ġagbu fl-ittra l-ewwel qari li smajna dalgħodu, fejn San Ġagbu jitkellem mill-ilsien. U jgħidilna ċarru tont u juża anke kliem jibes, jgħidilna kif l-ilsien jista' jkun għalija dawl jew dlam, tfixkil, erda jew ħajja. Bil-sin jien nista' nfaħħar lil Alla kif qalilna, imma mbagħad inkasbar il-preżenza ta' Alla li qiegħda fil-bniedem. Ejjew nitolbuh dan id-don il-mulej li jgħallimna nużaw il-sinna tajjeb. Ejjew nitolbuh din il-grazzja li mill-sinna ma joħroġ tqasqis ta' wieħed fuq l-ieħor, ta' tajjir, ta' tkasbir. Imma mill-silna joħroġ biss kliem ta' tifħir lilu, ta' rispett, ta' mħabba, ta' faraġġ. Intu ma rawx jiġrilna fil-ħajja. Tiltaqa' ma' persuna tgħidlek kelma qiebsa u tweġġek. U int stess tgħid weġġetni. Ma nistax ninsa dak il-kliem. Imbagħad tiltaqa' ma' persuna oħra u tagħtik kelma ta' kuraġġ, ta' faraġġ. U x'tgħid? Dik il-persuna li refetni, tatni l-ħajja. Il-Papa Franġisku f'wieħed mill-katekeżi ta' meta kien qiegħed jagħmel propju it-tifsira tal-kmandamenti x'inġien biex ifisser il-kmandament la toqtolx. Ewwel ħaġa li qal propju dejn. Qal ħuti jeżjes, ara ma naħslux idejna għax ngħidu jiena qatt ma qtilt il-ħadd. Għalax persuna ħafna drabi tista' toqtolha bil-sienek. Ejjew nitolbuha din il-grazzja li minn fomna joħroġ biss kliem ta' tifħir, kliem ta' apprezzament, ta' ringrazzjament, ta' mħabba, ta' faraġġ. Il-mulej Ġesu juri l-glorja tiegħu lill-apostli biex iħejjihom għall-passjoni u l-mewt tiegħu. Inroddulu ħajr, nitolbuh u ngħidulu: mulej, saħħaħna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Nitolbu, mulej, saħħaħna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Biex ħadd minna ma jiskandalizza ruħu mid-djufija tal-Knisja magħmula mill-bnedmin, imma jimmaħ fija il-ħafna sinjali tal-preżenza ta' Kristu. Nitolbu, mulej, saħħaħna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Biex is-setanin tal-art jaħdmu bisħieħ ħalli jissaltan fost il-bnedmin kollha il-paċi u s-sliem. Nitolbu, mulej, saħħaħna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Biex din l-Ewkaristija imqazza tibdilna dejjem aktar f'persuni ġbija ta' Kristu li jgħinu l-bniedem u jerfgħuh mid-dbatijiet tiegħu. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija nitolbuk mulej biex tbierek lill-familji tagħna. Għamel li s-saltan fihom l-imħabba, ir-rispett u l-valuri insara. Nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk ħutna
li jinsabu għaddejjien mill-esperjenza tal-batija. Għamel li jsibu madwarhom nies li jgħinuhom ifarġuhom u jtaffu id-batijiet tagħhom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb personali tagħna. U Alla ta' mħabba bla tarf li tfarraġna fid-dwejjaq kollha tagħna, enna biex insibu fil-glorja ta' Kristu xost il-qawwa biex inxandruk bħala Alla li jsalva li twassal lil bnedmin kollha għal glorja ta' dejjem bi Kristu Siedna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Biddel mulej f'sagrament ta' salvazzjoni dawn l-offerti li ġibnielek b'qalb ferħana f'din it-tifkira tal-Verġni Glorjuża Marija li fil-Knisja tiegħek tiddi bħala eżempju ta' qima spiritwali ta' dik il-qima li bija aħna nofru lilna nfusna bħala sagrifiċċju qaddis li jogħġbok bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inraddulek ħajr. Għaliex fil-kobor bla qies tat-tieba tiegħek inti tajt lill-Knisja Verġni, il-Verġni Marija bħala eżempju ta' qima vera. Hija Verġni li tisma' tħaddan bil-ferħ il-kelma tiegħek, tożza f'qalba u taħseb fuqha bejna u bejn ruħha. Hi Verġni li titlob tfaħħar il-kobor tal-ħniena tiegħek b'kantiku ta' tifħir, ħerqana titlob għajnuna għal żewġ arajjes u b'qalb waħda titlob flimkien mal-apostli kollha. Hija Verġni li tobdi tnissel liben bil-qawwa tal-Ispirtu u ħdejn is-salib jitħabbar li hija tal-poplu tal-Patt il-ġdid. Hija Verġni li toffri tidher quddiemek fit-tempju bl-ewwel imwieled tagħha u tilqa' li ħajtu joffriha b'sagrifiċċju fuq il-għowda tas-salib. Hi Verġni li tisar, tistenna bla qiegħda il-qawmien mill-imwiet ta' bina u brabta sħiħa mar-rieda tiegħek tistenna il-miġja tal-Ispirtu Santu. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem bid-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati, ħajl ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi
li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' raddi l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxorrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu l-missier biex idawwalna bil-grazzja tiegħu. Ma jistax jirrifjuta din it-talba. Ħatiġi saltnatu fina u għalhekk ngħidu: Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati jarina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla.
Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. Issa li ċelebrajna l-misteri qaddisa tal-mejda tiegħek u tqarbilna b'devozzjoni xierqa bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nitolbuk mulej li tagħti lill-Knisja tiegħek jew tħares bla għeda lejn il-Verġni mqazza li tkun imħeġġa fil-fidi, imwettqa fl-imħabba u imsaħħa fit-tama tal-glorja ta' dejjem bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kum. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Nejdu 3 Ava Marijiet, sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm.